Il-Kunsill Lokali ta' San Pawl il-Baħar immexxi mill-eks Ministru Nazzjonalista tad-Disajnijiet Censu Galja qed jikser il-liġi meta għadu lanqas biss se jaħallaqa kif inhu obbligat biex jippreżenta l-baġġett u l-pjan ta' ħidma s-sena li ġejja. Il-qali wkoll tagħti ċans li residenti tal-lokalità biex isemmew leħinhom hija definita mill-att dwar il-Gvern Lokali fejn artikolu 70 jobbliga li kull kunsill lokali f'pajjiżna isejjaħ laqa sa mhux aktar tard mill-15 ta' Diċembru ta' kull sena biex jippreżenta l-estimi finanzjarji qabel il-laqgħa tal-Kunsill li fiha l-Kunsill ikun se jikkunsidra l-estimi għas-sena finanzjarja li tkun ġejja. Aktar minn hekk l-istess qatt jobbliga li din il-laqgħa annwali għandha tkun aċċessibbli għal kulħadd. Madankollu jidher li Censu Galja ma jħoss li din il-liġi tapplika għalih da minkejja talbiet mill-Kunsillieri Laburisti dwar dan kollu li iżda waqgħu fuq widnejn torox. L-ironija hi li fil-passat meta l-Kunsill kien immexxi minn amministrazzjoni Laburista Galja kien ikun minn tal-ewwel biex imaqdar u jikkritika għal xi dewmien. Dawn il-fatti ġew innotati mill-eks Viċi Sindku Laburista ta' San Pawl il-Baħar Carlos Zarb f'post fuq Facebook waqt li nota li l-attitudni ta' arroganza ta' Galja tmur kontra trasparenza u l-governanza tajba. Zarb qal li l-liġi qiegħda hemm biex tiġi osservata minn kulħadd u għatem jgħid li jinforma lid-Direttur Ġenerali tal-Gvern Lokali fejn ġibidlu l-attenzjoni dwar dawn in-nuqqasijiet.